Fis-16 ta' Ottubru fil-Pitkalija se jiġi ċċelebrat il-Jum Dinji tal-Ikel. Il-pubbliku se jitħeġġeġ biex jixtri prodotti lokali u jieħu sehem f'attivitajiet relatati ma' dan il-jum. Dan il-jum jiġi ċċelebrat f'madwar 150 pajjiż u huwa wieħed mill-aktar jiem iċċelebrati bil-kbir fil-kalendarju tan-Nazzjonijiet Uniti. Din l-attività qed issir b'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għall-Agrikoltura u Sajt u l-Aġenzija Maltija għall-Ikel. Dan qed nagħmluh b'determinazzjoni biex intellaw l-ikel fuq l-aġenda ta' pajjiżna. Diġà sar ħafna, din il-festa ħadkun qed tiċċelebra dan kollu biex l-ikel u anke n-nies involuti, speċjalment il-bdiewa, ir-raħħala u s-sajjieda tagħna intuhom dak li jistħoqilhom. It-tema ta' dan il-jum se tkun Leave No One Behind, messaġġ li huwa ta' priorità għall-Gvern kif sostna l-Ministru responsabbli minn dan il-qasam Anton Refalo, li tkellem dwar l-importanza tal-provvista tal-ikel. F'konferenza tal-aħbarijiet ftit jiem wara li l-Gvern ħabbar ir-riforma ambizzjuża fir-rigward tar-raba, il-Ministru Refalo qal li għaddejja ħidma favuri sostenibilità u s-sigurtà tal-provvista tal-ikel. Meta pajjiż investi futur sostenibbli, dak il-pajjiż jkun qed jinvesti fil-futur taż-żgħażagħ tiegħu. U għalhekk hemm bżonn illi nsaħħu l-katina tal-ikel. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għas-Sajt u l-Akwakultura Elisha Buġejja Sajd għamlet referenza għal statistika globali li turi li 40% tal-popolazzjoni dinjija m'għandhomx aċċess regolari għan-nutriment. Jisostniet li huwa permezz ta' ħidma kollettiva li se nkunu kapaċi nassiguraw futur sabiħ għal pajjiżna. Inħeġġeġ il-familji Maltin u għawċini naqdu magħna sabiex anke nuru apprezzament ix-xogħol tan sagrifiċċju li jsir mill-bdiewa sajjieda u r-raħħala tagħna. L-avveniment li jfakkar il-jum tal-ikel fil-Pitkalija se jibda fid-9 ta' filgħodu u jiqpa' d-dej sas-6 ta' filgħaxija.